Ir-radju tal-Università jippreżenta Tisqifa għall-għana tagħna. Intervisti mal-għannejja u daqqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop. Insemmilkom. Fil-programm tal-lum ħanisimgħu fatt ieħor interessanti ta' Pawlu Sejkel. Dan il-fatt magħruf ukoll u il-fatt tal-katakombi. Magħna wkoll għandna lil Zeppi Spanjol u lil Mikiel Kumba li wara nitkellmu xi ħaġa fuq dan il-fatt, imma bħalma nagħmlu s-soltu ħalli nisimgħu il-fatt u apprezzaw il-ġmiel tal-vuċi u fl-istess ħin il-kiskiet tiegħu. Ħa nisimgħu.
Mela, emmek smajna dak il-fatt sabiħ. Issa ġus, dana bajet ieħor naħseb ħalliħor veru dal-fatt ta' katakombi għandu l-istess żmien hu. Dan il-fatt kien jagħmlu Pawlu Għannaj. Bħalma kien jagħmlu Giuseppe u Marija u għandu taman il-kaċċatura Pawlu Għannaj. Jekk insibu. Tibżax, ma daġi għandu l-istess żmien jilu naħseb li għandi ħoġ. Ilu minn dejjem janneħ Pawlu. Fatt sabiħ. Ilu represent sena dan. Ilu Pawlu ilu jagħmlu dil-fatt. Però naħseb sabiħ ukoll għax jitlu tfal, ma kif jinterpretom it-tfal. Jidħol fihom, Poġġi anke l-għanu poġġi Pawlu. Jizom kif fatħu tajpija tagħmlu dawk. Tarroti. Sewa. Issa ħalli nisimgħu ftit issa naqilbu daqsxejn dal-folja. Ftit għana la Bormiza. Din s-seta ħan nisimgħu ġus ta' minni. Din Pawlu l-Bis issa. Sewa, De Gabriele. U Inġin tal-Musta. Sewa. Jannu la Bormiza. Sejanu bil-waħda. Sewa. Għani sabiħa din u għalta. ħan nisimgħu. Isma l-leħen.
Mela, għadik l-għana, għadik l-għana spiritu pront, għanisimu sa zewġ silti tuħra u ġus, minn se jitkelmu. Xnajli. Ix-xom, Anġlu x-xom u kalċ. 2-0 dawn. Edin l-Australia daw, għannu la burmisa t-nejn daw. U xie kemmilu dan taħseb da-recording għanisimu, naħseb Du sol l-Australia du rikordi. Terġa? Kienu għanna u għomem. Sawa. Mbagħad warajhom kipaħin jidħol Grezzi u Tċanċa ellul u x-xom kienet sura ta' mota din. Anġlu. Anġlu. Sawa. Ħalli nisimaw.
Mela, hemmhekk ikonna nieqfu, daka kien il-leħen ta' Anġlu Xxon bħalissa għaddej kalċ, imma ikonna nieqfu. Nirringrazzjakom, nirringrazzja l-mistinin tiegħi, Iżab Ispanjol u l-Mikil Kombolisgej u kallej nintaqgħu magħkom il-ġimgħa d-dieħla. Smajtu Tisqifa għall-Lana Tana, intervisti mal-Annejja u d-Daqqa Maltin fi ħruġ is-seklu 20. Kitba, produzzjoni u preżentazzjoni ta' George Mifsud Kirkop.